Minn defiċit ta' kważi 300 miljun euro fl-2012 għal surplus tal-fuq minn 100 miljun fl-2016, bil-figuri juru li l-2017 se jġib surplus ieħor. Dan l-isfond tal-budget 2018, sfond li permezz ta' tkabbir ta' pajjiżna fisser ukoll żieda fl-impjiegi, tnaqqis fil-qatt u iżjed benefiċċji għal dawk fil-bżonn bil-ġid li jitqassam ma' kulħadd. Tkabbir li jisboq bil-kbir dak ta' oħrajn fejn Malta kellha l-aqwa żieda ta' tkabbir ekonomiku u l-aqwa żieda fil-ħolqien tal-impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Kisbiet li fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura ġew rikonoxxuti fir-ratings ta' aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu internazzjonali. Upgrade tal-ekonomija minn Fitch Rating minn A positive għal A+ stable, l-Aġenzija DBRS dawret l-outlook tal-ekonomija minn A stable għal A positive u l-Standard & Poor's dawru l-outlook ekonomiku ta' pajjiżna minn stable għal positive. U dan sena biss wara li tawna upgrade minn BBB+ għal A-. Fil-kuntest ta' dan kollu rajna wkoll tnaqqis sostenibbli, wkoll tnaqqis sostanzjali fil-faqar. B'hekk dan il-Gvern jinsab f'sitwazzjoni ferm differenti minn ftit snin ilu. Il-Ministru tal-Finanzi nnota li l-Gvern irid jindirizza l-kwistjoni tad-dejn pubbliku billi fl-ewwel leġislatura jinniżlu mill-kważi 70% ta' Gvern Nazzjonalista għal 60% tal-prodott domestiku gross. Minkejja li kienet fadal sena li normalment iddum leġislatura, din il-mira mhux talli ħaqnija, iżda qbiżniha u temmejna l-leġislatura bid-dejn nazzjonali paragunat mal-GDP naqas għal 57.6%. Kisba li għal dan il-Gvern għadha mhijiex biżżejjed biex tassew uliedna jsibu Malta aħjar. Is-sena d-dieħla mistenni li s-surplus ikun ta' 0.5%. Fil-waqt il-piż tad-dejn mistenni jkompli nieżel għal 50.8% tal-prodott domestiku gross. Il-Ministru tal-Finanzi tenna li dan il-budget se jkun l-ewwel wieħed wara elezzjoni ġenerali li mhux se jsir bil-pajjiż fil-proċedura tad-defiċit eċċessiv mill-Unjoni Ewropea.